Jum bot minn okkażjoni fejn prestiġjuża ta' żjara tal-Papa Franġisku fil-Gżejjer Maltin, il-Fossus fil-Florjana, il-Palazz tal-President u s-Santwarju ta' Pinu ġewwa Għawdex qed jiġu mżejna b'ammont kbir ta' fjuri u arbuxelli. B'kollox 240 metru ta' pjanti se jkunu qed jagħtu dera isbaħ lil dawn il-postijiet li l-Papa se jżur jew se jagħmel ċelebrazzjonijiet liturġiċi fihom. Dawn il-postijiet se jkunu qed jingħataw bixra differenti minn 12-il sena ilu, hekk kif minflok fjuri kuluriti se jintużaw l-ilwien aħdar u vjola b'rabta ma' żmien ta' Randan. Siġar ta' żebbuġ u 15-il kilo qamħ ingħataw priorità f'dan it-tiżjin hekk kif huma mkabbra lokalment u tipiċi Mediterranji. One News mar fuq il-Fossos biex jara l-arranġamenti li qed isiru madwar it-tribuna tal-Papa. Elister Fenek li qed imexxi dan il-proġett spjegalna l-idea ta' tluq tiegħu biex jagħti bixra interessanti u jikkumplimenta d-disin tal-palk bl-ilwin oranġjo u vjola. Il-punt ta' tluq kien il-bibja, ġifieri aħna rajna dawk il-pjanti, s-siġar li huma msemmin fil-bibja, rajna dak li huwa available li huwa seasonal bħalissa, ġifieri kemm jista' jkun provajna nużaw materjal li huwa tal-istaġun, u mbagħad ovvjament minħabba li kien hemm limitations ta' dak li huwa available kellna nduru fuq materjal ieħor li huwa kemm Malti, kemm prodott imkabbar Malta, kemm prodott li huwa Mediterranju, ġifieri jidħol tajjeb anke mal-pajjiż tagħna, kif ukoll daħħalna ftit fjuri biex ikun hemm element żgħir ta' kulur li jaqbel kemm ma' tribuna kif ukoll anke l-kulur komplementari għal mal-vjola li huwa l-orange u l-beach biex bekk anke nikkontrastaw ftit u noħolqu anke design li tkun daqsxejn iktar interessanti. Ma' Elister Fenek tkellimna wkoll dwar iż-żjara tal-Papa Benedittu 16 ta' 12-il sena ilu fejn spjegalna li tikkuntrasta immens ma' tal-ħadd li ġej e kif il-palk kien kulur likħal bi fjuri sofor. Il-ħarsa naturali tal-arranġament ta' nhar il-ħadd taqbel mas-sempliċità tal-Papa Franġisku u titbiet minn kull forma ta' superjorità. Bħala kunċett u idea hija kompletament differenti. Ġifieri żmien tas-sena wkoll huwa differenti. Ġifieri dakinhar kienet il-ġimgħa ta' wara l-Għid il-kbir, ġifieri fejn għandek ċelebrazzjoni għal żmien l-Għid huwa żmien ta' ċelebrazzjoni u din id-darba huwa żmien ir-Randan allura żmien differenti. U għal daqshekk dan id-disin qed jirrifletti żmien tas-sena li ninsabu fih u anke bil-liturġija żmien li huwa proprju adattat għal dan iż-żmien. Fenek spjegalna kif dan huwa ta' sodisfazzjon li kellu l-opportunità jiddiżinja pjanti, siġar u fjuri għal dawn iċ-ċelebrazzjonijiet u spjega kif it-tim tiegħu kien preparat għal kull eventwalità e kif il-kobor tal-post jirrikjedi xogħol u dedikazzjoni kbira. Sodisfazzjon kbir, ġifieri dan huwa proġett li inti tkun qed taħdem fuq ħin twil kuljum, ġifieri dan huwa proġett li inti ma tista' tħalli xejn li jaħrablek biex ngħidu hekk, ġifieri inti tipprepara l-elementi, tipprepara kull eventwalità, tkun preparat bit-truppa tajba miegħek ovvjament b'sapport kbir mit-tim tiegħi, però tkun preparat. Tkun preparat ħafna, però jekk Alla jrid ir-riżultati nittama li jkunu riżultati żbieħ u bħalma konna 12 sen ilu kienu riżultati żbieħ ħafna hekk ukoll din id-darba.